Illum l-aħwa se nerġgħu nduru għal Vanġelu ta' Mattew 26, Ġesu għadu kif istitwixxa l-Ewkaristija. Imbagħad Ġesu qalilhom f'dan lejl intom ilkoll se tkunu offiżi minħabba fija. Għax hu miktub se nolqot lir-raj u għad tkunu mferxa n-naġġ tal-merħla. Imma wara li nkun irxuxtat se mmur qabilkom fil-Galilija. U Pietru jieġeb il-qallu, imqar jekk kulħadd se jkun offiż minħabba fik, jien qatt mhux se nkun offiż. Ġesu qallu, da sew ngħidlek illi f'dan lejl stess qabel ma jidden is-serduq se tiġħadni 3 darbiet. Pietru qallu, anke jekk ikun jeħtieġ li mmut miegħek, qatt mhux se niċħdek. U l-istess ħaġa wkoll qalu id-dixxipli kollha. Amen. Amen. Xi nies ġieli jmorru f'mużew u mijiet ta' pitturi u kultant issib xi wieħed joħroġ maġġeb u jgħid rajt portrait maħdum 500 sena ilu u vera kien jixbaħli. Wiċċ innattiv u jibqa' imbellaħ. U jiena llum ngħid illi b'din is-silta li għadni rajtilkom hija proprjament isna qed nittawal f'mera. Għax qed nara lil nnifsi. Qed nara lil nnifsi kif aħna għandna ħabta nittrattaw lil Ġesu, inwarbuh u Ġesu xorta waħda jirrestawrana. U din hija l-istorja għaddejja tal-maħbubin talla. Anke rajt video clip ta' social worker marret f'din id-dar ta' mara fit-tletinijiet tagħha kellha xi 3 tfal rimeċ 5, 6, 7 snin. Qegħdin isawtuha jigirfuha, jgħajruha, tmissnix. U rrid niekol hekk u mhux hekk. U din l-omm il-povra qed tipprova tagħmel mill-aħjar ma' dat-tfal u dat-tfal qegħdin itwa bis-siela. L-istampa għal darb'oħra kif aħna fl-injoranza tagħna nittrattaw ma' Sidna Ġesu Kristu. Nwarbuh Ġesu jirrestawrana. Din hija l-meravilja tal-grazzja. Ġesu qatt ma jixba' minnha, qatt ma ndejquh biżżejjed illi jarmina l-barra. Miġi għandi jiena ma nkeċċiex il-barra. Ma jibqa' jirrestawrana, jibqa' iżomna. U din hija dal-episodju hawnhekk li qrajna hija esibizzjoni, hija turija tagħna nfusna, ir-realtà tad-debolizza tagħna. Aħna nies dgħajfa. Nies debboli u ma nistgħux nafdaw la l-futur tagħna u laqqas is-salvazzjoni ta' ruħna fuqna nfusna. Aħna nies debboli, imma dik mhix it-tmiem tal-istorja. Ġesu jibqa' fidil magħna u dejjem hemm it-tama ta' restawr, it-tama li jerġa' iġibna lura f'postna. Ġesu jibda biex jagħti profezija. F'dan lejl intom ilkoll se tkunu offiżi minħabba fija. Ovvjament Ġesu huwa divin, jaf il-futur, jaf eżattament iċ-ċirkostanzi x'se jiġri u ma jiġrix u hija profezija ta' falliment. Hija profezija ta' falliment, però interessanti, se tkunu offiżi minħabba fija. Litteralment jgħidilhom intom jien ħankun skandlu għalikom il-lejla. Ħatitfixklu, ħataqgħu minħabba fija. Ġesu wasal biex ikun tradut u arrestat mod diġuri u l-apostli l-11 illi Ġesu kien ilu jgħallem għal diversi snin kienu se jabbandunawh. Ġesu huwa skandlu. U ma nistgħux nippretendu l mhuwiex. Huwa skandlu għal dawk in-nies meta qalilhom illi jiena nżilt mis-sema biex ikun l-ikel il-ħobż ħaj li intom għandkom bżonn tikluh biex tgħixu għal dejjem. Min ma jixrobx demmi u jiekol ġismi m'għandux ħajja fih. U n-nies skandalizzaw ruhom u telquh. Bħalma għamlu ukoll il-żagħżugħ, Sinjur meta mara għandu kollu entużjażmu x'għandi nagħmel biex nirt il-ħajja dejjem, u Ġesu meta qallu mur bih kull ma għandek u għatih il-foqra u ejja segwini, dak dendel, geddumu, ħosbien u talaqlem. Ġesu kien skandlu għalih, bħalma kienu wkoll skandlu għal Fariżej. Meta Ġesu ma mexiex fuq il-tradizzjonijiet inventati tagħhom, ovvjament ħadu għalihom.
Ġesu huwa skandlu li anke Simeon fil-tempju meta Marija marret bil-tarbija Ġesu biex jagħmlu ċirkonċiżjoni u jiddedikawh lil mulej, Simeon għalilha lil Marija ara dan ġifieri it-tarbija tiegħek. Dan huwa appuntat għal waqa' u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. U bħala sinjal oppost, in-nies se jikkontradixxu, se jmorru kontrih, mhux se jaqblu ma' Ġesu. U xapla se tinfidlek ruħek stess ukoll ħalli jkunu rivelati l-ħsibijiet ta' ħafna qlub. Simeon qed jgħid xi ħaġa wara. Kif nittrattaw Ġesu? Aħniex indifferenti lejh? Aħniex attirati lejh? Nobduhx? Juri r-relazzjoni tagħna mal-Alla. Juri fiex ninsabu mal-ħallieq tagħna. Il-waqa' kif Ġesu qal f'dan lejl intom il-kol se tkunu offiżi minħabba fija, ikompli jgħid għax huwa miktub. Ġesu kien jaf, Zakkarija kien qal se nolqot lir-raj u għad ikunu mferxa n-naċ tal-merħla. Tant kienet ċerta dil ħaġa illi d-dixxipli kienu se jabbandunawh. Tant kienet determinata illi Zakkarija l-profeta kitibha 100 snin qabel. U Ġesu kien jaf il-profezija se nolqot ir-raj, Ġesu huwa r-raj tajjeb li għad ħajtu għan-naċ tiegħu. U għad ikunu mferxa n-naċ tal-merħla. B'mod misterjuż. Il-waqa' tagħhom mhux biss Alla jafa minn qabel, imma jew ukoll determinata. Diffiċli nispjegawha din, imma ma nafx minn minnkom sema bl-istorja tal-ħmar ta' Buridan. Ta' Buridan. Jean Buridan kien filosofu u teologu Franċiż ilu mejjet 700 sena. Però huwa miftakar għal din l-istorja ħelwa li ħallina il-bqija għajla nafu xaqalla imma din l-istorja weħlet. Storja ta' ħmar illi poġġewlu għattasilla fuq din-naħa u għattasilla fuq din-naħa. U dil-qatta kienet eżattament bħal din. Tinxtam l-istess, tal-istess daqs, tal-istess attrazzjoni, tal-istess appell. U dal-ħmar u tant da ħares il-għaliex kif jaqbad l-istess ħaġa. Tant dam jiddeb biex jiddeċidi illi laħaq miet bil-ġuħ. Aħna naħabta nġibu ruħna taħmir ukoll, ħmir fuq żewġ saqajn, bir-rispett kollu. Però aħna differenti ħafna minn dak il-ħmar. Il-għaliex tinnutaw li aħna ta' kull ġurnata nagħmlu mijiet ta' deċiżjonijiet, mijiet. Kultant kważi bl-automatic pilot, kultant b'mod deliberattiv imma nagħmluhom dawk il-deċiżjonijiet u dawk l-għażliet. U l-għażliet mhux biss attwali li nagħmlu, imma wkoll potenzjali li stajna Alla jaf kollox. Għandna ġenet diffiċli biex nifhmuha din, imma il-fatt hu illi meta Zakkarija b'ispirazzjoni ma' l-Ispiritu Santu għal se nolqot lir-raj u għad ikunu mferxa n-naċ tal-merħla, Alla qed juri li kien jaf eżattament kif se jġibu ruhom dawn id-dixxipli ta' Ġesu f'dak il-mument ta' kriżi. Id-djufija umana tidher imqar fl-aħjar dixxipli. Imqar fl-aħjar dixxipli. Ma nistgħux insemmu imqar wieħed mill-qaddisin tal-Alla illi m'għandux saqajħ tat-tafal. Illi quddiem Alla iżomm biss bil-grazza tiegħu. Eżajja 64 vers 6 jgħidilna aħna l-koll sirna bħal wieħed imniġġes. Wieħed imniġġes ma setax javviċina ir-raħal. Rid joqgħod għalih u aħna dak hekk aħna quddiem Alla. Ma nistgħux nersqu lejh għax aħna nies imniġsa.
moralment imnitza. U l-atti ġusti kollha tagħna huma bħal ċraret imnitna. ċaruta mnitna illi imsaħt iż-żejt tal-karozza mill-garax x'taqbad tagħmel? Tarmija. Għax ma tiswa xejn issa. Ja ċaruta mnitna, il-koll nidbielu bħal werqa midbiela maqtuwa minn mas-siġra m'hemmx ħajja. Nitbiel bħal werqa u bħal ried nubietna jikinsuna l-hemm. Dik hija l-assessment illi l-Iskrittura sikwit tikkonfrontana bih biex narfu lil nfusna. Aħna fina nfusna dgħajfa minħabba in-natura midimba fina. Hemm natura midimba illi tippreferi tagħżel id-dnub. U allura l-aħjar opri tagħna magħmula mingħajr il-grazzja t'Alla huma inadekwati. Mhumiex biżżejjed biex niksbu l-ġustizzja qudiemu. L-aħħar iridu nirrealizzaw kemm hemm distakk, hemm dagħbin kbir bejn l-isforz uman tagħna, l-aħjar sforzi tagħna u l-qudusija assoluta t'Alla. Diffiċilismu nifhmuha din. Diffiċilismu naħseb jiena hija l-iżjed ħaġa diffiċli fil-Bibbja kollha biex nifhmuha. Mhux predestinazzjoni diffiċli. Mhux it-Trinità. Il-ħażen tagħna nfusna. Dak li aħna teknikament insejħulu id-depravità totali tagħna. Li bħala bnedmin aħna weraq mitbiela. ċaruta mnitna. U biex tasal dik l-evalwazzjoni u tilqaħħa sinċerament ġifuole. Tkun il-grazzja t'Alla illi tarfek, illi tinfurmak u tikkonvinċik kemm int imbiet minn Alla. Anselmu li kien arċisqof ta' Canterbury xi daqs 900 sena ilu. Kien qed jikteb dal-ktieb famuż tiegħu, baqa' famuż. Alla sar bniedem. U jiktbu kien iħobb jidħol f'diskursati ma' patri żagħżugħ jismu Bozo. U da Bozo kien kull darba jaqbadlu u jgħidlu qed tikteb dal-volumi kollha. U qed tipprova tfisser dal-komplikazzjonijiet kollha. Il-pjan kumpless t'Alla li ħajjibgħat il-libnu u biex jgħix ħajja perfetta u bil-miraklu bil-mewt u l-qawmien. Alla ma setax ħaffrinna mill-ewwel qallu. U Anselmu dar fuq Bozo u qallu ħabib, għadek ma fhimx biżżejjed l-gravità ta' dnubek stess. Għadek ma fhimx biżżejjed il-gravità ta' dnubek stess. U dik hija naħseb jiena il-sitwazzjoni tagħna. U għalhekk ħafna nies jisimgħu l-Vanġelu u jdawru dembhom lem. Mhux qed jifhmu il-gravità ta' dnubhom. U anke ħafna Kristjani jaġixxu bħal dak il-pazjent illi qiegħed l-isptar marit terminalment, però irid jiffirma l-karta biex jitlaq mill-isptar għax irid imur l-uffiċċju biex jirċievu promotion. Ma tagħmel sens. Ma ħafna nies hekk iġibu ruħhom. Aħna nies falluti quddiem Alla u ma nirrealizzawx kemm aħna falluti. Pietru juri dan billi lil Ġesu definittivament qed jgħidulhom intom il-koll kollha kemm intom mingħajr eċċezzjoni se tkunu offiżi mħabba fiha. Ma Pietru ma qabilx miegħu. Pietru qallu jien eċċezzjoni. Imqar jekk kulħadd se jkun offiż maħabba fik jien qatt mhux se nkun offiż. U mbagħad jerġa' jisħaq aktar tard, anke jekk ikun jeħtieġ immut miegħek qatt mhux se niċċidek. U jiena nemmen u naħseb taqblu miegħi illi Pietru hawnhekk kien emozzjonat u sinċir. Sinċerament kellem hekk. Ma kienx qed jirreċta, imma dan huwa Pietru illi aktar kmieni il-Ġesu qallu mulej ant min immorru. Int għandek il-kliem ta' ħajta dejjem. Pietru kien jafda f'Ġesu, kien jaf illi t-tama tiegħu hija f'Ġesu esklusivament. U allura naħseb jiena hawnhekk
bis-sinċerità umana tiegħu qiegħed jagħmel dawn id-deklamazzjonijiet. Frattant nilmħu elementi ta' anke arroganza u afdar fih innifsu. Jafda fih innifsu. Bħalma nagħmlu aħna. Nafdaw fina nfusna flok ma nserħu fuq il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Pietru jaħseb jidhirlu illi kapaċi jgħeleb bir-riżorsi naturali tiegħu, bir-riżoluzzjoni tiegħu, billi jżomm sħiħ u fih innifsu, li jagħmel l-almu tiegħu, però naraw illi din il-dikjarazzjoni tiegħu għalkemm tidher eroika hija dikjarazzjoni mbaħħa u xin Pietru mar biex isarrafa iċċekk bounce jalu. Dikjarazzjoni impaħħa ta' Pietru fija twissija għalina l-koll. Għaliex Pietru derlu illi hu qawwi biżżejjed. Illi moralment huwa b'saħħtu, dixxiklu minn ta' quddiem. Fir-realtà kien daqlef. Kien qasba mġelġla illi ma tiswa xejn. Jien lest għallu. Meta fil-fatt ma kienx lest. Kienet jafda fih innifsu l-ar ħaġa li sta tagħmel. Il-talba tiegħu meta semma il-profezija ta' Ġesu seta għallu Mullej għamilni lest għal tissija tat-tiġrib li ġej fuqna. Pietru huwa impulsiv. Huwa impulsiv u joħroġ b'dawn id-dikjarazzjonijiet għaliex ma jafx li hu nnifsu. Ma jafx li naftakar il-Calvinu meta beda biex jikteb l-istituzzjonijiet tiegħu. Ktieb xon immens. L-ewwel sentenza tiegħu jgħid kważi l-erf kollu li sta jkollna jikkonsisti f'żewġ ħwejjeġ. Li nkun nafu lil nfusna u nkun nafu lil Alla. Li nkun nafu lil nfusna. Jekk ma nafux il-gravità tad-dnub, kif nistgħu nirrikorru għal Ġesu Kristu? Kif nistgħu nserħu fuqu? Kif nistgħu niddependu fuqu? Aħna naħsbu li aħna avolja imħeġġin karnalment li kapaċi naslu bil-enerġija tagħna nfusna. Però hawnhekk irridu nirrealizzaw l-aħwa. Quddiem Alla li prattikament insabu fl-istess baħar ta' Pietru. Ħafna drabi nqabdu li għandna paroli però mbagħad niġu għal fatti l-istorja tkun xi ħaġa totalment differenti. Ma ssibx tasar. Rridu nieqfu u nikkonsidraw. Rridu nippawżaw u fil-preżenza ta' Alla ngħidu Mulej urina lil nfusna. Urini jien x'jien. Mhux ħadd ieħor tar jien x'jien minn xi magħmul. Hekk jgħid il-Mulej. Ġeremija 17. Misħud ikun min jistrieħ fuq il-bniedem. Meta nistrieħu fuq nfusna jew fuq ħadd ieħor, il-Bibja tiddikjara saħta fuqna. Min jafda fil-laħam u f'qalbu jitbiet mill-Mulej. Ikun bħal qarbu x-xell jew siġra żgħira fix-xari ma jara ebda ġid meta jasal. Joqgħod postijiet nixfa fid-deżert f'art milħa fejn ma jammar ħadd. Hija stampa vera ta' faqar, stampa miżerabbli, imma mbagħad ikompli jgħid imbierek mi jittama fil-Mulej. Il-Bibja tikxifna, tesponina fil-debolizza tagħna biex insibu l-qawwa tagħna f'Alla omnipotenti. Imbierek mi jittama fil-Mulej, li l-fiduċja tiegħu tkun fih. Jafda fih, ikun bħal siġra maħawla dejn ix-xmara li tifrex l-eruq tagħha dejn l-ilma, ma tibżax meta jiġi sħana. Il-weraq tagħha jibqa' aħdar, m'għandix inkwiet f'sena ta' nixfa u qatt ma tieqaf tagħmel il-frott. Dik l-istampa tal-bniedem li qed jafda fil-Mulej. Żewġ stampi. Fliema waħda tiffitja. Prattikament forsi għaliex m'intix tavvanza fil-ħajja Kristjana tiegħek, forsi x'qed tafda fik innifsek. Jew forsi taħseb illi inti qawwi biżżejjed u allura tista' tgħaddi bil-bare minimum. Bare minimum.
Tajjeb, meta Alla qed jifresh quddiemek mejda ta' abbondanza, ta' ikel bnin qed tersaq għall-ikel, imma għalmenu qed tersaq għall-ikel. Għalhekk Ġermija jkompli jgħid immedjatament wara l-qalb hija qarrieqa fuq kollox u bla fejqan. Min jista' jifhimha? Ma jistax nifhem il-qalb stess. Kemm għandi ħabta, kemm għandi dik l-inklinazzjoni nattiva fija illi nafda fija nnifsi. Bħalma għamel Pietru. L-evalwazzjoni tagħna nfusna spiss hija żmerċa totalment. Aħna nippruvaw inħarsu li nfusna u naraw, okay, x'niswa? X'huma l-kwalitajiet tajba tiegħi? U nagħmlu evalwazzjoni li ma tkunx taqbel mar-realtà. Pawlu jafżana fuq hekk jgħidilna illi mi jidirlu li jinsab wieqaf fis-sod għandu joqgħod attent li ma jaqax. Min jaħseb li huwa wieqaf fis-sod huwa l-aktar vulnerabbli. Huwa l-aktar wieħed illi se jaqa' u ħajkraxxa. Bejn l-evalwazzjoni tagħna u r-realtà kultant hemm baħar jaqsam. Kultant hemm l-Oċean Paċifiku jaqsam. Għax qisna ngħixu fis-sħab. M'aħniex kapaċi u onesti biżżejjed biex lill-mulej ngħidulu mulej. Ara hemm xi triq ħażina fiha, mexxini fit-triq ta' dejjem. Nagħmlu bħalma għamlet il-Knisja tal-Laodikea li Ġesu kelli jikbilha ittra biex jikkorreġija. Għallilek ara. Inti qed tgħid jiena għani u stanejt u m'għandix nambi xejn. Dak kienu nies bierda tilfu l-mħabba lejn Ġesu Kristu. Qed jaħsbu li huma waslu. X'evalwazzjoni xi stħajjil fieraħ. Fir-realtà Ġesu jgħidilhom intom ma tafux illi intom il-miżerabbli u tam jitħassarkom foqra, omja, arwiena. Kif il-Laodikin raw li l-onfushom u kif rom Ġesu hemm kontrast qawwi. Kontrast qawwi. U ma jgħidux naħsbu illi jiena bl-intelligenza tiegħi kapaċi nagħmel evalwazzjoni tajba tiegħi nnifsi. La. Fid-dawl tal-kelma tal-Alla iva. Tifhem. U allura Ġesu illi jesponina, jikxifna, jagħmel hekk mhux biex irrexna. Mhux biex ħambrilna wiċċna. Ma biex jurina x'inhi s-soluzzjoni. Hemm rimedju, hemm speranza, hemm tama. Fatti jkompli jgħidilhom, allura nagħtik parir biex tixtri minn għandi deb raffinat bin-nar sabiex tistana, il-biesi pojot sabiex tilbes, u l-mistija tal-era tiegħek ma tkunx tidher, u kollirju, ungwent, ħalli tidlek għajnejk sabiex tara. Kemm għandna lok illi nħallu mulej jagħmel evalwazzjoni tagħna nfusna. Bħal Pietru ħana nassumu illi moralment aħna b'saħħitna. B'saħħitna biżżejjed. U kif aġixxa hu għandi ħabta naġixxi ukoll. Finalment il-falliment tiegħu però ta' Pietru ifakkarna fil-favur tal-Alla. Alla jibqa' grazzjuż magħna. Dik hija n-natura tiegħu. Alla jibqa' grazzjuż magħna u jistedinna sabiex napprezzaw iva il-grazzja tiegħu. Illi flok ma jarmina, flok ma jiddejaq bina, ikompli sus warajna, ikompli jiffittana bimħabtu għax dik li tottalina. Walla Ġesu meta sema dan il-ftaħir arroganti ta' Pietru. Imqar jekk kulħadd se jkun offis maħabba fik, jien qatt ma nkun offis. U les li mut miegħek ukoll. Meta semek Ġesu kellu jikkorreġġih. Kellu b'ton sobriju bħalli kieku irredu biex iġibu f'sensieħ. Pertu nnotaw li dak li qal Pietru mhux hu biss qalu. Vers 35 jgħidilna l-istess ħaġa wkoll qalu d-dixxipli kollha. Il-massa sħiħa
tal-Apostli 11 Ġuda kien telaq biex imur jitradih. Kienu qed jgħidu l-istess ħaġa ukoll. Ara kemm hija prevalenti din il-tendenza fina illi aħna jidrinna li aħna qawwijin fi nafusna. Ġesu jikkorreġih. Jgħidlu tassew ngħidlek li f'dan lejl stess. Mhux is-sena d-dieħla ta' f'dan lejl stess, ftit sigħat oħra, qabel ma jiddin is-serduq se tiġħadni 3 darbiet. Is-storja ta' Niket hux vera. Meta aħna nafdaw fina nfusna, nkunu qbadna it-triq tar-rovina. Meta aħna jidrinna illi qawwin biżżejjed qed turi inti kburi. Għaliex il-bniedem issib is-saħħa tiegħu meta jumilja lil nnifsu quddiem Alla. L-umiltà hija l-aqwa mogħdija dejjem u f'kull post u għal kulħadd. Ġagbu erba' jgħidilna umiljaw erwieħkom quddiem is-sit u se jollikom. Fil-mixja tagħna bħalissa bl-umiltà, ġifieri l-umiltà li inti taraf li titrab urmiet. Li inti ma tiswiex. Li inti bħal Eżajija meta ra l-glorja ta' Kristu bil-serafini madwaru. Jgħidu qaddis, qaddis, qaddis. Eżajija qal miskin jien għax għandi xoftejja mniġsin. U nagħmmar fost poplu b'xoftihom imniġsa. L-umiltà illi tara li jekk innifsek kif tassew int. Kif tassew int. Xi ħaġa li Pietru wkoll jenfasizza fl-ittra tiegħu fejn jgħidilna umiljaw erwieħkom mela taħt lid potenti t'Alla sabiex jollikom fi żmien propizju billi twadbu l-ansjetà kollha tagħkom fuqu. Jiġifieri Pietru suppost ir-reazzjoni tiegħu kien li biżżejjed u qed jafda fil-mulej kif suppost. Suppost kienu dur fuq mulej. Jgħidlu, jiena anzjuż, inkwetat fuq dal-qettar. Saħħaħni fis-sija tat-tiġrib. Tantu hekk li Ġesu fit-talba li għallimna xejdilna biex nitolbu iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mill-ħażin. Għaliex ma jdaħħalx għax aħna dgħajfin. U jekk insibu ruħna fit-tiġrib 99% ħanaqgħu għax aħna dgħajfin. Rridu nitgħallmu ngħidu mulej aħna tafal. Ikollok ħnina minna jint, żommna taħt il-ħarsien tiegħek. Żommna taħt il-ħarsien tiegħek. L-isbaħ ħaġa però f'din dal-episodju li qrajna hija l-wegħda tar-restawr. Ġesu jirrestawrah mhux biss il-Pietru imma lilhom kollha kemm huma. Jgħidilhom wara li nkun irxuxtat se mmur qabilkom fil-Galilea. Wow! Ġifieri Ġesu jaf li ħajgħaddi minn dik il-passjoni se joqtluh, se jkun irxuxtat. U ħajkun hemm dir-reunjoni ħelwa mad-dixxipli tiegħu fil-Galilea. Il-Galilea il-post li simbolizza t-tiġdid. Aħna niddiżappuntawh, Ġesu jġeddidna. Ġesu jerġa' jġibna f'postna, mhux hekk biss, imma wkoll jikkummissjonana. Jibatna biex inxandru l-Vanġelu u nagħmdu fl-isem tal-Missieru tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Liena nisdajfa Iva. Sabiex kwalunkwe saħħa u kwalunkwe qawwa li tintwera fil-Knisja tiegħu, in-nies ikunu kapaċi jgħidu mhux quta dak il-bniedem għax dak dgħajef. Din hija l-qawwa t'Alla. Din hija l-qawwa t'Alla qasebita. Ġesu hawnhekk meta qalilhom meta nkunu xoxtat, wara nkunu xoxtat se mmur qabilkom fil-Galilea. Ġesu qiegħed f'dal każ qisu ħanxebħu ma' dak il-coach li għandu t-tim tal-futbol, u l-tim qed jgħidu inti difensur qed tħalli wisq miftuħ. Inti li suppost tiġri għax inti forward m'intix tagħmel biżżejjed. Qed ixanfarhom u jurihom il-fallimenti tagħhom u l-iżbalji tagħhom. Qed ikun realistiku magħhom. Imma fl-istess ħin jinkoraġġihom u jgħidulhom ma ftakru 5 snin ilu irbaħna t-trofew u ħanerġgħu nirbħuh dis-sena. Dak huwa l-coach tajjeb. Li jurik minn int fid-djufja tiegħek imma li kapaċi
waslek għal-rebħa. Kapaċi waslek għal-rebħa. Fil-verżjoni tal-Luqa infatti Ġesu li xmun jgħidlu xmun saret għandna d-domanda biex jarblek bħal-qamħ. Tgħid ħanaddim m'intix ħatgħaddim it-teżgur. Meta Satana jarblek bħal-qamħ. Ma Ġesu jgħid imma jintlab talik. Jintlab talik, hemm tama. U meta inti tkun restawrat saħħaħ ħlutek. X'fedeltà inkredibbli din. Il-Ġesu ma jħalliniex abbandonati bħal zokk ta' siġra mejta jiġri fix-xmara. Kapaċi restawrana, kapaċi iżomm il-fedeltà tiegħu magħna. L-impenn tiegħu lejna ma jaqafx. Aħna niddubitaw. Imma l-impenn tiegħu u għall-eternità. Il-patt tiegħu ma jinsieħx. Tajjeb illi nifhmu għal darb'oħra il-relazzjoni tagħna mal-Alla hija permezz ta' patt. Patt ftehim solenni li Alla għamel magħna, illi mhux biss jaħfilna d-dubietna, ma jagħtina qalb ġdida li tarfu u tħobbu u tfittxu. Dak huwa l-patt li Alla għamel magħna. 2 Timotju 2:13 Pawli qed jekk aħna maħniex fidili u se jibqa' fidil għax ma jistax jiċħat lilu nnifsu. Alla ma jistax jiċħat lilu nnifsu, ma jistax jiċħat imħabtu, ħnientu lejna, hija reali. Hija l-eternità. F'Ġesu li huwa l-artist tas-salvazzjoni tagħna. Kull vroma li nagħmlu, kull żbuxlatura, kull falliment, kull fawl, kull żball, kull xkanatura, kull qassata, u nagħmlu ħafna qassatat. Però dawk kien qiegħda bihom biex isiru t-tila għal kapulavur tar-restawrazzjoni tiegħu. Naqgħu iva, Ġesu jqajjimna u jsaħħaħna. L-ħwa, ejja nagħmlu kuraġġ. Ejja nagħmlu kuraġġ illi s-Salvatur tagħna mhux arbitrarju, mhuwiex. Le. Jaf minn aħna, jafna bisimna u stess jgħid. In-naċ tiegħi jiena nafhom bisimhom. Huma jimxu warajja. U jarfu leħni. Din hija l-realtà tagħna ta' bħalissa. Illi il-fedeltà ta' Ġesu lejna hija tot għas-salvazzjoni eterna tagħna l-koll. Pawlu lill-Korintin qalilhom. Fil-bidu netta ittra l-ewwel ittra l-Korintin. Illi hemm mimlija korrezzjonijiet, twittib, ċanfir, il-dawn l-insara f'Korintu illi x-xieda tagħhom xejn ma kienet tajba. U Pawlu fil-bidunet jgħidilhom Alla wkoll se jikkonfermakom sa tmiem. Intom qegħdin tkunu konsistenti, qegħdin iżżabilħu l-eżem ta' Kristu, imma Alla jikkonferma, tikkonferma ġifieri tagħmel sod. Xi ħaġa bħalissa hija dgħajfa, hija tzizza, hija instabbli, setgħu ma taqax, imma Alla jikkonfermakom sa tmiem bla tixlija. Laħħat laqas ix-xitan ma jkun kapaċi jgħid rakkuża hekk jiena. Bla tixlija. Fjum Sidna Ġesu Kristu. Fidilu Alla. Fidilu Alla. Li minnu kontum sejħin għax-xirka mibnu Ġesu Kristu Sidna. Is-sejħa tal-Alla aħna il-qajnija. U issa ninsabu f'din il-komunjoni ma' Sidna Ġesu Kristu. Pawlu jagħmilha jerġa' aktar ċara. Fl-ewwel ittra lil-Tessalonkin fejn jgħidilhom m'hemmx li Alla taslim innifsu, iqaddiskom totalment. U jalla l-ispirtu u r-ruħu l-ġisem, ġifieri il-persuna sħiħa tagħkom. Jinżammu kompluti bl-ħtija sal-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. Dik hija t-talba ta' Pawlu għall-insara, dik hija t-talba tiegħi għalikom. Però Pawlu imbagħad jgħid fidil dak li jsejħilkom li ta' bilħas jagħmel dan. Pawlu jaf li dik it-talba Alla se jonora, għaliex il-salvazzjoni tagħna tiddependi għal kollox fuq is-sakrifiċċju ta' Kristu u mhux fuq il-prestazzjoni tagħna. Mhux nagħmel jien fil-ġiba tiegħi.
fidil dak li sejħilkom. Mela fil-Korintijan qal intom kontum sejħin. Kontum sejħin. Xi ħaġa li ġrat fil-passat. U hawnhekk jgħid fidil dak li jsejħilkom. Alla jibqa' jsejħilna. Minn ġurnata l jibqa' jsejħilna. Ma kull għodwa. Ma kull għodwa. Narfu li aħna l-imsejħin ta' Ġesu Kristu. Li ta' bil-ħaq se jagħmel dan. Verament se jagħmel dan. Jiġifieri li se qatt jasal dak il-mument meta Alla jippreżentana qudiemu bla tixlija, bla makkja, bla difett qudiemu. Bħalissa għaddej minn dal-proċess li notru, nisbaljaw, isna toddlers. Toddler illi mela minn tarbija sar jimxi blimba, imbagħad beda jissogra li jqum fuq saqajh. Beda toddler kif jitgħallem jimxi? Billi ommu bil-paċenza kollha tibqa' miegħu u żżommlu idu, tappoġġjah, tgħinu, tħeġġu, tinkoraġġih. U meta jagħmel ewwel pass iċċabċablu. Dik hija l-sitwazzjoni tagħna ta' bħalissa li għandna bżonn lit jitlom, dik lit tenera, dik lit ta' ożza. Dak hu Ġesu Kristu għalina. Illi jibqa' tenur kumpassjonali, jibqa' ħanin magħna. Dal-ħaqqa qed nisma' ktieb ta' Juliana ta' Norwich. Mara Ingliża li kienet tgħix fi żmien il-mewt is-sewda. Pesta enormi li ġabuha il-bastimenti Ġenwiżi mill-Baħar l-Iswed, daħlet fl-Ewropa. U fi 3 snin jgħidu l-esperti jikkalkoli mit-terz sa nofs il-popolazzjoni Ewropea mietet. Fi 3 snin aħna ngħidu bil-Covid mhix ma kienet xejn ta'. Il-pesta sewda. Tara n-nies imutu madwarek. U di Juliana ta' Norwich għaddiet minn dil-fażi mhux kera, fażi tal-waħx. U kitbet dawn il-Revelations of Divine Love. Ktieb illi fih titpaxxa bil-mħabba ta' Ġesu Kristu l-Knisja tiegħu. U Ġesu Kristu fil-ktieb tagħha sikkwit penġi bħala Omm. Bħala Omm. U allura tibda tħokk rasek. Imma Juliana għandha raġun. Għaliex il-ġbijat tagħha li tpenġi quddiem għajnejna jaqblu perfettament mal-Bibja. Ara kif jitkellem il-Mulej f'Isajja 66, vers 13. Bħalma Omm tfarraġ il-bina, hekk jien nfarraġkom u intom se tkunu mfarġa. Alla nnifsu, xebba li nnifsu ma' Omm illi tfarraġ tinkoraġġixxi. Tagħmel il-qalb lil-bina. Għaliex imħabtu hija wis kbira biex jabbandunana jew jitlaqna bħal-leba fost il-ġimgħa? Forsi matul għajitna soffrejna, kella ħabib, tradini, telaqni, tħoss il-weġa. Dik il-weġa żgur m'intix ħadd esperjenza da parti Ġesu Kristu, għax ħajibqa' jżommok. Jekk inti tiegħu, jekk inti l-imwieled minn ġdid, jekk inti ta' bilħaq ikkonvertita, Ġesu jibqa' jżommok skont il-weda tiegħu. Tistgħu tinsa t-tarbija ma' ħobba u ma jkoll ebda modrija fuq it-tifel li tkun weldet? Għalkemm tista' tinsa, jien mhux se ninsikom. Iżajja 49. Alla qabbel li nnifsu ma' Omm, l-Omm umana hija il-mudell tal-imħabba vera, mhux il-missier l-Omm. L-Omm il-tarbija hija d-dinja tagħha. Il-poeta nazzjonali tagħna kiteb sunet jismu Univers ieħor. U jpenġi tarbija
illi omma qiegħda treddaħħa u t-tarbija għandha għajnejha imwaħħlin fiċ-ċomma. U dunkan b'sariet dak huwa l-univers tat-tarbija. Lill-omma taf u l-ħadd isjed. Għax hija l-ħajja tagħha, in-nutriment tagħha. Tistgħu tinsa t-tarbija, iva kien hemm każijiet meta nisimgħu tfal abbandonati. Ommhom imma għalkemm tista' tinsa l-omm jien mhux se ninsikom. L-imħabba tenera ta' Alla lejna hija xi ħaġa inkomparabbli. Imqar Ħosea f'kapitlu 11 kont jien il-mulej li għallimt l-Efraim Iżrael xorta waħda. Għallimt l-Efraim jimxi billi qbattu minn dirajh. Istu ma rrealizzawx li kont jien li fejjaqthom. Alla huwa tant paċenzjuż u siber u fidil ma' Iżrael. Tom il-qamħ u tom il-frottijiet tal-raba u ħsiebhom. U kien li ma aqqas biss irrealizzaw li kont jien li fejjaqthom. Mexxejthom bil-ħbula tal-kumpassjoni, b'rabtiet tal-imħabba. Ġesu ċertament għandu imħabba tenera għalejna, imħabba ta' omm. Imħabba inkalkolabbli. Għalhekk jiena ngħid li għad Jesu per Marija mridu mmorru għand Marija biex imbagħad toħodna għand Ġesu. Din idolatrija. Ma tagħmel sens. Hija ċuċata kbira. Bura għand Ġesu. Għax jilqak u jżommok. Iva, nitfixklu, notru, Pietru hekk għamel, aħna nagħmlu hekk ukoll. Imma Ġesu b'dawk il-waqat qed ipenġi il-kapulavur tar-restawrazzjoni tiegħu. Għall-glu qed jew innifsu. U allura rridu narfu d-djufijiet tagħna l-ħwa. Ejja ma nibżgħux narfu d-djufijiet tagħna. Għax għandna Salvatur potenti. Ejju niddependu biex insiru niddependu fuq Ġesu Kristu kompletament. Kunu fortifikati fis-sit u fil-qawwa potenti tiegħu. Fil-battalja li hemm qudiemna, jekk jieħa nafda fil-laħam fiha nnifsi se nsib tisfatta. Kunu fortifikati fis-sit. Irridu nistennew lilu, nsamru il-ħarsa tal-fidi tagħna fuqu, naqbdu miegħu bħal dak it-toddler li jaqbad mommu għax jibża. Id-dipendenza kontinwa u stabbli tagħna fuq il-mulej hija radikalment importanti. Importanti. Jekk ridu suċċess, irridu niddependu fuq. Għalhekk Ġesu, l-ewwel sentenza ta' l-iprem prietka illi għandna rrekordjata tiegħu, il-prietka fuq il-muntanja, malli fetaħ fommu biex ikellem id-dixxipli u l-folla tan-nies x'qalilhom? Imberkin il-foqra fl-ispirtu. Għax tagħhom jassalt nasmawiet. Mhux ta' dawk li jidrilhom li huma f'saħħithom, jidrilhom li kapaċi jagħtu kontribut għas-salvazzjoni tagħhom, li kapaċi isaffu li nfushom minn dubithom fil-purgatorju, li kapaċi jagħmlu l-opri tajba biex jagħtu s-sem tagħhom għas-salvazzjoni. Le, imberkin il-foqra fl-ispirtu. Dawk illi liberament u sinċerament jgħidu m'għandi xejn, jien fallut. Jien werqa mitbiela, jiena ċaruta mnitna. Għandi bżonn il-ħina Alla. Il-għaliex anke ħajti stess minn ġimgħa l-oħra hija esebizzjoni ta' kemm jindajjef. Ta' kemm jindajjef. U frattant Ġesu jirrestawrana. Il-ġmiel ta' Ġesu jinsab propjament hawnhekk filli jirrestawrana mhux biex irexna jew jikkundannana imma biex juri il-kumpassjoni tiegħu lejna biex jiġbidna lura lejn qalbu. U hemmhekk huwa l-post l-aktar sikur, l-aktar salf, nkunu qrib qalbu. Il-Vanġelu huwa miktub biex iva iġielna narfu li nfusna fid-debolizzi tagħna, però mbagħad idawrilna l-ħasa tagħna
lejn Ġesu li maħabba fina kien lest li jieħu dak it-tbatijiet fuq il-Kalvarju sabiex jirbaħna għalih innifsu darba l dejjem. Amen.